Bazi ekonomika soda u tiftil b'saħħtu tal-familji Maltin u Awċin huma ir-raġunijiet prinċipali l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard Poor's Global Ratings ibbażat fuqhom -um biex tejbet il-klassifikazzjoni tal tal-Bank of Valletta fl-aħħar reviżjoni tagħha tal-qadda bankarja lokali. Fil-fat, il-BOV issa inata rating ta' stabli wieħed negattiv, waqt li ġiet ikkonfermata il-klassifikazzjoni tiegħu ta' triple B minus A3 minus. Fl-opinjoni tagħna bażi ekonomika soda f'Malta qed taffi ir riski ta' korrezzjoni qawwija fil-prezzijiet tal-proprjetà għal banek lokali. l l-ekonomija lokali se tkompli tikber fix-xhur ġejjin u li tnaqqis tagħha fl-2023 se jkun inqas minn pajjiżi oħrajn waqt li se tkun aktar b'saħħitha fl-2024 għalu l-esperti tal-Aġenzija ta' Kreditu. U ma li bil-maqlub l pajisi oħrajn fl-Unjoni Ewropea qed jantiġipaw l-ekonomija Maltija tibqa' tikber bsaxhita sal-2025 waqt li b'reżiljenza tagħha teleb kull isfida esterna mistennaw tkabbi reali ta' aktar min 3% kemm fl-2023 kif ukoll fl-2024 kontra il medja taħt il-1% fiż-żona Ewro, partikolarment minħabba ir-reżiljenza fit-turiżmu u l-industrija tal-gaming qalet SMP Global Ratings fil-pubblikazzjoni tagħha dwar pajjiżna. it tifdil b'saħħtu tal-familji li ġie protett mill-gvern fi żminijiet ta' kriżi grazzi għal miżuri u inċentivi fosthom is-sussidji tal-enerġija għadu itaffi b'mod sinifikanti l tal-inflazzjoni u kondizjoniet aktar stretti u tħur rejali tal-poplu skont l aġenzija ta' kreditu, Anke il-Fondi Ewropej fl-akbar pakket li jinn negozja il-Gvern imexxew il-Prim-Ministru Berta Bela se jikkontribwixxu għal tkabbir medju ta' bejn 0.3% u 0 0.8% fis fissin li ġejjin. L-Aġenzija ta' Kreditu għalet li l-inċentivi offruti mill-Gvern il-preferenzi ta' ċittadini Maltin li jkunu sidin ta' u l-interess mir residenti ta' pajjiżi oħrajn isostnu tajjeb il-prezzijiet fis-suq tal-proprjetà. Iżjed minn hekk li l-Gvern daħħal fis-seħħ miżuri biex jitnaqqas ir-riskju ta' bilanċi biex aktar rigorużi għal self. F'dan il-kuntest il-BOV mistenni jkompli iżomm livell reżiljenti ta' assi fissin li ġejjin u politika prudenti ta' dividends għalet SMP Global Ratings waqt li sosniet li l-akbar bank lokali se gawdi minn aktar tna fir fil riski fis settur grazzi għal progress tal awtoritajiet Maltin fl effettività ta' tisjeħ tal infurzar u supervizjoni fl-opinjoni ta' dan en l bov biex jitħol fiftajim ġdijt ma' korrespondent bankarju Amerikan ma' bank internazjonali komplu l-esperti internazjonali.